Isem Jake Vella huwa sinonimu mad-dixxiplina tal-għawn. Dan għaliex il-prattika f'dan l-isport tgħinu jeleb l-isfida li ġabet magħha l-kundizzjoni f'saħħtu. Madankollu, l-isfidi ma jaqtawlux qalbu tant li fil-jum tat-Tnejn beda bi-sfida li s'issa għadu qatt m'għamel bħalha. Din id-darba l-atleta u ambaxxatur sportiv Malti ta' 12 sena impenja ruħu b'għawma virtwali ta' 100 kilometru li permezz tagħha se jkun qed jiġbor donazzjonijiet għall-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandunati l-AAA u l-kampanja Wave of Change. Fil-pixxina tal-Inspire f'Marsa Skala, Jake flimkien ma' oħra permezz ta' din l-isfida qed iqajmu kuxjenza dwar l-annimali abbandunati u l-impatt li qed iħalli l-plastik fuq l-ekosistema fl-ibħra Maltin. B'kuriżità staqsejnieh minn fejn ġietu l-ispirazzjoni biex permezz tal-għawn jiġbor id-donazzjonijiet għal żewġ għaqdiet banijiet soċjali differenti. Ħajjart mill-nila ġus li għamel minn Sqallija għal Malta u nixtieq li nagħmel bħalu ma' 100K għalija hija naqa' twila li nagħmelha straight u tħajjar biex nagħmelha virtwali. Fl-ewwel jum tal-isfida tiegħu Jake għadef 3 kilometri. Għawma ta' dan it-tul tirrikjedi sigħat ta' taħriġ fejn fil-fatt fi żmien li l-prattika tal-isport kien limitat minħabba l-imxija, l-atleta baqa' jipprattika l-għawm f'pixxina privata. F'Marzu li għadda kont qed imbulġu pool privata u minn hemm bdejt itħajjar biex nagħmel di-challenge. Jake kellu appell għal dawk li jixtiequ jagħmlulu aktar kuraġġ biex ikompli b'din l-isfida. Min qed isegwini nixtieq li jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-page tiegħi Jake Vella Athlete u hemm in-numri tal-AAA minn fejn jistgħu jagħtu donazzjoni u jagħtu donazzjoni kemm jista' jkun.